It-teatrin fis-sala tal-Kappillan jew xi sala li wieħed isib fir-raħal għadu popolari, tant li minn żmien għal żmien ikunu diversi l-kumpaniji żgħar li jaħsbu f'xi produzzjoni ġdida, produzzjoni li ħafna drabi tkun marbuta mal-perjodu li tittella fih bħal ngħidu aħna l-miliet jew il-Passjoni ta' Kristu. Tul il-kumplament tas-sena jispikkaw il-kummedji. Isna marbutin bħabel u ma nistgħux ninħallu. Li ħamallu ma lejli. Min qallek ħamallu, sinjur hi? Jekk ħanibqgħu sejrin hekk sur Dovi ħanitlaq lura. Dik dibxa? Irtlek ħanitlaq lura. Mhux vera, ma jkellx karkura jien. Il-kumpanija teatrali Carpe Diem settella l-kummedja Mrs. Zimelli mill-pinna ta' Renzo Bonello li żgur se tnisselt bis-sima għal-bosta. Kollox idur mal-imħabba li nibted bejn Dennis iben Mrs. Zimelli u Vicky. Però Dennis ma jistax jiltaqa' ma' Vicky qabel ma' missiera jiltaqa' ma' Mrs. Zimelli. Il-problema, Mrs. Zimelli tinsab l-Awstralja u fadlilha 4 xhur oħra. Qudiem dan kollu tqum il-mistoqsija li ħafna diġà forsi qed isaqsu min hi Mrs. Zimelli. Għalhekk jekk trid qattat minn il-ġimgħa differenti u tesperjenza it-teatrin fis-sala tar-Raħal, tista' tara dan it-teatrin fl-24 u 25 ta' Ottubru ġewwa t-Teatru tal-Juventus Domus Sacra Familja iż-Żejtun.